Illum se noħodkom f'Malta, mhijiex Malta ta' issa, ma f'Malta ta' qabel l-1900, propju ġora Razzett ġewwa Widbabu. Dan kollu grazzi għall-awtriċi tagħna Lina Brogdorf bil-ktib tagħha Luciano. U bekk nibda l-ewwel kapitlu u nibdewha flimkien. Kien Jannar aħrax dik is-sena tal-1879. Malta kollha kienet imkebsa bil-ksieħ aħseb wara r-raħal taż-żurrieq li jonfoħ minn fejn jonfoħ ir-riħ kiefer mhux biss dak ġej minn nofsinhar jilħqu dejjem billi mikxuf tista' tgħid għall-irjieħ kollha. Is-seba' ta' flaxija kien ilu li dalam mill-4:30. Trid iżżomm quddiem għajnejk li dwal fit-toroq tal-ibliet u l-irħula kienu fjakki sew b'xi lampa jew fanal tal-pitrolju fil-kantunieri li uħud minnhom kienu jintfew mal-ewwel żiffa wara ftit minuti li l-kebbies ikun xelhom. Aħseb wara fi bnadi mwarbin tal-kampanja u l-widien. Xejn, dlam ċappa, tista' toqtol u titfen, ħadd ma jazzarda jersaq l-hemmhekk. Dunnerik li kien joqgħod biċċa sewwa l-barra mir-raħal taż-żurrieq kien għadu dieħel fil-gorboċ fejn jammar moħħtu Katrin u Manigru, il-kelb kbir iswed li malli xom lil sidu jagħti ħestru u jibda jingħaj biex jifraħ bih. Kien għalaq il-55 sena Dunnerik, imma ħej dik l-artrite kienet f'xi ġranet taqbad miegħu u twebsu. Għalkemm ma kienx il-kappillan tal-parroċċa, dejjem isib xogħol xi teftef kemm fil-Knisja Parrokjali kif ukoll imur iqaddes f'xi waħda mill-ħafna knejjes żgħar jew kappelel li kien hemm fl-inħawi. Dan l-aħħar kien beda jmur iqaddes tas-6 ta' filgħodu fil-Knisja ċkejkna jew kappella ta' San Ġagbu. Kellu wkoll idur dawk il-parruċċani xjuħ li qajla jiċċaqalqu mis-sodda fix-xitwa, tant imbedin minn xulxin imma fil-biċċa l-kbira jgħixu weħidhom. Dunnerik kien għalihom l-unika ħolqa mal-kumplament tad-dinja. Drabi jaqralhom u jiktbilhom xi ittra li jkunu rċevew minn nieshom inbedin. Imma trid iżżomm ittra u trid iżżomm ukoll quddiem għajnejk illi ma kellu l-ebda mezz ta' trasport, dan ifisser li kien joħroġ mill-gorboċ fid-dlam u jerġa' lura fid-dlam. Għalaq il-bieba ewlenija li kellhom fil-gorboċ, tella l-istanka u dak kien is-sokor kollu ma kienx jibża mill-ħallelin, kulħadd kien jaf li Dunnerik ma kellux flus imgezzin. Għalkemm kien joqgħod f'dak il-post imwarrab min-nies u qatt ma beża mill-ħallelin. Ja ħasra Nigru, arruħ il-mejtin kollha ħallini nidħol u warrab minn riġlejja għax inta twaqqani bil-bluwatt tiegħek. Hija Nerik, dak ruħi qalbi qed jifraħ bik, tajt kemm ilu hemm wara l-bieb jistenna bla sabar li jxommok ġej. U jxommok ingħid, ma nafx kif jirnexxielu għax jibda jdur u jingħaj xi 2 minuti qabel ma tasal qrib il-bieb. Ma nistax nifhem kif jinduna li tkun ġej hekk mill-bogħod. Isma' minni, ifraħ ftit bih miskin Nerik inkella ma teħlis minnu. Iva, ser nifraħ bih, imma ikun aħjar jekk l-ewwel ħallini nimpoġġi bil-qiegħda għax riġlejja ma niflahomx iktar. Jew forsi aħjar ngħid li riġlejja ma jifilħux aktar lili. Inħossni jien mejjed. Indumu ma nitrejqu oħt ħalli nfittex nirtira u nissaħħan fis-sodda. Hemm minni li biċċa silġ minn rasi sa saqajja qed inħossni. Tista' tersaq dritt lejn il-mejda ħi għax il-fdewwex ġat tfajthom fil-ħaxix u żgur li saru. Imma ejli ftit. Inti meta se tibda tnaqqas mix-xogħol u t-taħbit? Ftakar li m'għadikx ta' 20 issa? Jaqgħu kellek salt ġiri erġajt illum biex dom daqshekk ma tasal lura. U hi kelli kemm trid. Il-kappillan batni niġborlu xi flus ta' ċnus min-naħa tan-Nigret. Taf int, hawn ġibda minn hawn sem, il-mixi tiegħi m'għadux li kien
M'għadniex naqbes is-7 platti? Ara Katrin, da xtaħ il-kelb f'salt. Ħares ftit oħt, daqshekk dam jifraħ bija qisu biss f'salt u dawwar ħarstu lejn il-bib ta' barra. Rajtu? Telaq minn ħdejja mar wara l-bieb, filli jimbaħ u filli jgħawi u jirem ukoll. Ikolli ngħid li dak qed ixhom xi ħaġa jew xi ħadd. Isimgħu kif inhu sejjer, da mhux soltu tiegħu. Waqt li qed jgħid hekk, kien hemm taħbita goffa u maġla fuq il-bieb. Ta' min inqala dal-ħin. L-issem kważi minn taħt l-ilsien u kemm xejn imbeżża il-qassis waqt li oħtu waqfet qibsa bil-kuċċarun fida l-waħda u skutella tal-enemel abjad fl-oħra fejn kienet lesta biex tibda sservi l-ikel. Bidbatija kbira Dunnerik qam minn fejn kien. Kien miexi bil-peduni għax kien ħeles miż-żarbun kif poġġa bil-qiegħda. Resaq lejn il-bieb. Taħbita oħra. Il-kelb aktar igor, jimbaħ u jipprova jola mal-bieba. Iqa ftit, nigru, iqa ftit ħalli nitkellem jien. Min hemm? Xi trid dal-ħin? Ma tweġibx? Għajdli min inti, wieġeb inkella ma niftaħx. Iftaħ Dunnerik, lili ma tafnix u għal xejn ngħidlek x'isimni, imma iftaħ, tibżax, jien ġejt qadja f'isem is-sliem. Kollox sew ser nafdak, issa jagħmel il-mulej. Il-qassis xwejja ħrefa l-istanga bexxaq kemm xejn il-bieb bil-ħsieb li jiskopri minn kien li ħabbat, imma ma laħaq ra xejn għax dak ta' wara l-bieb dritt kompla mbuttaħ sa ma fetħu kollu biex hekk seta' jidħol. Kien imkebbeb b'mantar iswed b'fanal fidu l-waħda waqt li bidu l-oħra beda jneħħi l-għata li kellu fuqu. Dunnerik il-ħin kollu jżomm lil-nigru mill-kullar għalkemm ma waqafx mill-imbieħ feroċi tiegħu. Skużani li kelli niġi dal-ħin Dun, imma naf tajjeb li inti ma tantx tkun hawn tul il-jum u inti biss tistaqdini f'dil-missjoni li qabduni. Lanqas ma xtaqt insibek fil-Knisja għax din hija biċċa xogħol delikata. Aħjar hawn fejn ma jismana ħadd, rasi u rasek bejnietna. Ma jimpurtax li tismani Katrin. Jisimni Nardu. Ejja, ersa qrib in-nar biex tisħon ftit. Trid xi xarba sħuna? Le, grazzi, ftit maġġel. Għax barra hawn jistennini ġakki bil-kaless u għedtu li mhux sendum. Telaq il-fanal mal-art, daħħal idu f'borża tal-ġilda li kienet marbuta ma' qaddu u minna ħareġ maktur gris iċċangjat bl-aħmar u bl-iswed marbut b'żewġ oqiedi. Beda jħollu u resaq lejn il-mejda biex jifrex dak li kien hemm imkebbeb. Kienu bosta liri tad-deb tar-Reġina Vittorja u ta' Dwardu Seba'. Seta' kien hemm qrib il-50 waħda jew aktar. Dunnerik iċċassa iħares bla ma jitniffes. Ma kien qed jiftihom xejn. Daw xi flus huma tgħid. Għaliex dar raġel mar fid-dar ta' Dunnerik? X'irid minnu tajt? Jien ħankompli naqra ta'